L-istatut il-ġdid tal-partit jikkonferma li l-għażla finali tal-kap għandha titħalla fidejn it-tesserati u għaldaqstant biex tiġi solvuta l-kriżi li għaddej minnha l-Partit Nazzjonalista għandu jkun hemm elezzjoni ġusta għall-kap tal-partit. Stqar l-eks Ministru Luis Galea meta kien qed jirreaġixxi għall-iżviluppi politiċi tal-aħħar jiem, partikolarment il-voti li ttieħed fil-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Fi stqarrija Luis Galea fakkar kif sena ilu kien ġie mogħti l-inkarigu li jmexxi proċess ta' riforma u tiġdid fil-Partit Nazzjonalista u insista li l-istatut il-ġdid li ġie adottat huwa biss il-pedament għall-futur tal-partit. U tkellem ukoll dwar l-istat preżenti fil-Partit Nazzjonalista li ddeskrivih bħala partit li qed isofri emorraġija ta' appoġġ u fiduċja. Luis Galea stqar li jibża li jekk ma jkunx hemm tmexxija ġdida li kapaċi taqqat il-qawsalla kollha ta' opinjonijiet li l-Partit Nazzjonalista minn dejjem ħaddan u li tispira fiduċja fil-poplu u taħdem għal milja tal-aspirazzjonijiet tiegħu, dan il-pedament tal-istatut il-ġdid ma jissarrafx fil-ġid illi għandu il-mira u l-potenzjal li jilħaq. L-eks Ministru Nazzjonalista spjega li l-voti li ttieħdu fil-grupp parlamentari u fil-Kumitat Eżekuttiv juru bl-aktar mod ċar l-urġenza li l-Partit Nazzjonalista iniedi proċess li jwassal għall-għażla ta' kap ġdid tal-partit.